Fil-Partit Nazzjonalista bħalissa d-dea battanja interna għall-għażla tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem dawk li qegħdin jappoġġjaw lil Simon Busuttil biex ikun il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista bdew jikkoordinaw bilan li jtaffu l-ħtija ta' Simon Busuttil fit-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali. Fost dawk li qed jippruvaw ineħħu l-ħtija minn fuq Simon Busuttil hemm l-eks Ministru Joe Cassar. Joe Cassar kien l-uniku membru tal-kabinett tal-gvern preċedenti li appoġġa lil Simon Busuttil għal kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti mal-ġurnal The Malta Independent on Sunday, Joe Cassar qal li mhux sew li wieħed iweħħel f'Simon Busuttil għat-telfa tal-Partit Nazzjonalista għaliex skontu dan daħal fit-tmexxija tal-partit 3 xhur qabel elezzjoni ġenerali. Skont Joe Cassar, Simon Busuttil ingħaqad ma' vapur qiegħed jereq. Joe Cassar qal li hemm min qiegħed jipponta lejn Simon Busuttil biex ikisser il-kredibilità tiegħu għax jista' jkun kap tal-Partit Nazzjonalista. Għalkemm Simon Busuttil daħal fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista 3 xhur qabel elezzjoni ġenerali, l-irwol ċentrali tiegħu fil-Partit Nazzjonalista imur lura għall-2008 meta kiteb il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. F'Jannar tal-2012, Lawrence Gonzi meta kien Prim Ministru kien ħattru delegat speċjali tiegħu. Simon Busuttil reġa' kiteb ukoll il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista għal din l-aħħar elezzjoni ġenerali.